Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom ilkoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Mbagħad qalilhom parabola biex jurihom li għandhom dejjem jitolbu bla ma jeqtgħu. Qalilhom kien hemm f'belt wieħed imħallef li la kien jibża minn Alla u lanqas iħabber rasu minn ħadd. F'dik il-belt kien hemm waħda armla u kienet tmur għandu tgħidlu għamilli ħaq kontra l-għadu tiegħi u ma rridx. U dam ħafna hekk. Iżda mbabbejn u bejn ruħu qal, mhux għax nibża minn Alla jew għax nħabber rasi minn nies, imma l-inqas għax din l-armla dejqitni ħanamli ħaq biex ma tibqax ġejja u sejra sa ma tifnini. U l-mulej qal, isimgħu ftit jgħid li mħallef il-ħażin. Mbagħad Alla lil mażulin tiegħu se jgħidulu lejlu nar sejjer ma jagħmlilhomx ħaq, se joqgħod itawwal magħhom. Jiena ngħidilkom li malajr jagħmlilhom il-ħaq. Imma taħsbu intom li bin il-bniedem se jsib il-fidi fuq l-art meta jiġi il-kelma tal-mulej. Ħuti jeżies, iż-żmien tal-pandemija ħalla effetti qawwi fuq ħajjitna. Din il-prova hija okkażjoni biex nagħtu xhieda tal-fidi tagħna, biex nissettqu fit-tama u nwettqu ġesti ta' imħabba permezz ta' opri ta' karità tal-ġruħ u tal-ġisem. Ħafna ġew milquta mid-tbatija għax tilfu persuna għażiża jew ma setgħux ikunu magħha jew tħalli d-dinja jew waqt id-difna. Ir-relazzjonijiet familjari u soċjali għaddejjin minn prova jibsa. Il-kriżi ekonomika u n-nuqqas ta' xogħol inislu l-biża' dwar il-futur dejjem iżjed inċert għal familji tagħna. F'din l-esperjenza xi ftit jew wisq inħossuha bħala l-ewwel komunità nisranija li t-test tal-Atti tal-Apostli jiddiskrivija b'din il-frażi. Il-Knisja kienet qiegħda titlob lil Alla bil-ħerqa. Aħna wkoll nixtiequ ninaqdu biex nollu quddiem Alla it-talb tagħna ħalli jagħti widen għal dak li qed nitolbuh. F'dan ix-xahar ta' Mejju ejjew ninaqdu mal-Papa Franġisku li qiegħed isejjaħ lill-Knisja kollha biex flimkien ma' Marija Omm Alla nitolbu għat-tmiem ta' dan it-tiġrib. Il-lampa li għadna kemm xelna tfakkar lill-komunità tagħna li aħna ġejna imsejħin biex nitolbu għat-tmiem tal-pandemija. B'mod partikolari illum l-intenzjoni tal-Papa hija li nitolbu għal dawk li jiggarantixxu is-servizzi essenzjali. Nitolbukom għalhekk biex illum titolbu u tisru f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu. U nistiednu lil dawk kollha li ma jistgħux ikunu preżenti biex tul dan il-jum jingħaqdu magħna fit-talb minn djarhom, mill-postijiet tax-xogħol, mill-komunitajiet parrokjali mifruxa f'pajjiżna. Għalhekk ejjew nitfgħu ħarsitna fuq il-Madonna ta' Pinu u flimkien tolbuha u ngħidula taħt il-ħarsien tiegħek nistkennu Omm Qaddisa ta' Alla la twarrabx minn quddiemek it-talb li nagħmlulek fi ħtiġijietna u eħlisna dejjem minn kull tiġrib
o Verġni glorjuża u imbierka. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkunu magħkom il-koll. Nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għall-erwieħ tal-familji Xiberras u Kamilleri. Illum eżies l-għada ta' Pentekoste, il-Papa Franġisku ried li mad-dinja kollha tiġi jiċċelebrata it-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija bħala ġbija u tal-Knisja. Mhijiex festa ġdida, ilha fil-Knisja niċċelebraw din il-festa ta' Marija bħala tal-Knisja. Imma rieda li tkun magħquda propju ma' Pentekoste, għaliex waqt li Marija mimlija bl-Ispirtu kienet qiegħda titlob fiċ-ċenaklu mal-Apostli biex jingħata l-Ispirtu fuq il-Knisja, bir-raġun kollu Marija tiġi konfermata bħala tal-Knisja. Għaliex ma ninsewx, Marija issir tal-Knisja mhijiex il-Knisja li għażlitha biex tkun omma, imma kien Kristu minn fuq is-salib kif sejrin nisemgħu fil-qari tal-Vanġelu illum. Huwa Kristu li tana u ried li Marija tkun ommi u ommok. Dawn il-ħsibijiet f'moħħna ejjew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla missier il-ħniena, ibnek il-waħdieni fuq is-salib, tagħna bħala omna lill-ommu il-Verġni Mqazza Marija. Għamel li bil-għajnuna ta' mħabbita il-Knisja tiegħek hija u dejjem tikber minn jum għal ieħor faqda ta' wlieda, tiżżejjen bil-qdusija u tiġbed fi ħdana il-familji kollha tal-ġnus. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Wara li Adam kien mill-frott tas-siġra, Alla sejjaħlu u staqsih: fejn int? U dak wieġeb: smajt ħossok fil-ġnien u bżajt għax jien arwien u nħbejt. U staqsih: min qallek li jien arwien? Jaqgħu kilt mis-siġra li jien ordnajtlek li ma tikolx minnha? U wieġeb talbam: il-mara li jien tajtni għal miegħi hi tatni mis-siġra u jiena kilt. U l-mulej Alla qal lill-mara: x'inhu dan li għamilt? U l-mara wieġbet: is-serb għarraq bija u jien kilt. Il-mulej Alla qal lis-serb: talli għamil dan misħut int fost il-bejjem kollha u fost l-annimali selvaġġi. Għal zaqqek titkaxkar u trab tal-art tiekol il-jiem kollha ta' ħajtek. U jien inqajjem mibeda bejnek u bejn il-mara, bejn nislek u nisilha. U hu jisħaqlek rasek u int tisħaqlu arqubu. U Adam semma lil martu Eva għax hi kienet il-ħajjin kollha. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Għas-salm responsorjali nwieġbu: inti l-foħrija tal-poplu tagħna. Ngħidu flimkien: inti l-foħrija tal-poplu tagħna. Imbirka int, binti,
min Alla l-għoli, imbirka fost in-nisa kollha tad-dinja. Imbirek il-mulej Alla li jagħmel is-smewiet u l-art. It-tama li kellek ma tajbqat minn qalb il-bnedmin huma u jitkattru fil-qawwa ta' Alla ngħidu int il-foħrija tal-poplu tagħna. Il-mubirif għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Ħilja int, Verġni Marija, u jisħoqlok kull tifħir, għax minnek nisser Kristu, Alla tagħna, ix-xemx tal-ġustizzja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju ta' San Ġwan. F'dak iż-żmien kien hemm wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu ommu, oħt ommu Marija ta' Kleofa u Marija ta' Magdala. Mela kif Ġesu lemaħ lill-ommu u d-dixxieplu li kien iħobb wieqaf ħdejja qal lill-ommu Mara, hemm hu ibnek. Imbagħad qal lid-dixxieplu hemm hi ommok. U minn dak il-ħin id-dixxieplu ħada għandu. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġilu tal-lum li jagħtina San Ġwan mhuwiex tant il-Vanġelu tal-mewt ta' Ġesu. Għall-Evanġelista Ġwanni, Kristu imsallab huwa diġà Kristu rebbieħ fuq il-mewt u id-dnub. Huwa diġà Kristu ħaj, Kristu rxuxtat. U għalhekk San Ġwan f'dan ir-rakkont jagħtina diġà li ma huma il-frottijiet tal-passjoni, il-mewt u l-qawmien tiegħu. San Ġwan jaqra kollox f'avveniment wieħed. Mentri l-Evanġelisti l-oħrajn kif rajna jgħidulna l-mument x'in niżel l-Ispirtu Santu, il-mument tal-mewt ta' Ġesu. Infatti hawnhekk f'San Ġwan kieku nkomplu naqraw wara li jagħti lill-ommu lil Ġwanni, l-Evanġelista Ġwanni jkompli jgħidilna u Ġesu mejjel rasu u rat ruħu. Imma l-kelma preċiża mhijiex tant rat ruħu bħal meta aħna ngħidu miet, ħarġet ruħu minnu, imma it-terminu li juża huwa mejjel rasu u nefaħ fuqhom l-Ispirtu tiegħu. U hawnhekk mela mill-ġdid San Ġwan qiegħed diġà jgħidilna x'ifisser Pentekoste. Min hemm taħt is-salib. Anke hawnhekk it-tradizzjoni mhijiex tant preċiża, mhijiex tant taħt is-salib, imma ma' ġenb l-imsallab, imġenba miegħu. Eżempju ċar li tistgħu tifhmu d-differenza qiegħed inħeġġiġkom dalgħodu x'in toħorġu mill-Knisja, morru quddiem il-mużajk ir-raba' misteru, il-ħames misteru ta' Tbatija. Fejn taraw id-differenza bejn Kristu msallab, għandek Marija qiegħda magħquda, imwaħla, imwaħda ma' ġenb Ġesu, mal-ġenb tiegħu, u Ġwanni qiegħed taħt is-salib. Hija Marija bil-maternità tagħha, għalhekk din hija ċelebrazzjoni Marjana tal-lum, festa importanti. Għaliex Marija li kienet ħajjita kollha ma' ġenb Kristu, magħquda dejjem miegħu, tiġbed lill-ulieda
kif ġibdet lil Ġwanni biex tressaqna lejn Kristu il-Missier. U għalhekk Kristu iressaqna imbagħad hu stess fil-glorja tas-sema għand il-Missier. Ejjew nitolbu għalhekk il-din l-Omm. Dik li weldet lil Kristu bil-qawwa tal-Ispirtu mingħajr dbatija, imma weldet lili u lilek fid-dbatija taħt is-salib. Ejjew nitolbuha biex tkompli tressaqna, tenna biex aħna nkunu bħala ħaġa waħda ma' Kristu. Fiduċjusi f'din il-maternità kbira ta' Omm il-Knisja, ejjew bl-interċessjoni tagħha inresqu it-talbiet tagħna lill-Missier. Nitolbuk mulej għall-Knisja tiegħek. Għamel li hija fuq l-eżempju ta' Marija tingħaqad dejjem aktar miegħek u tingħat dejjem għal qadi u s-servizz tal-umanità. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li għandhom id-dmir, il-missjoni li jkunu għaddejja tal-popli. Għamel li huma jużaw din il-missjoni mhux biex jaħkmu fuqhom imma biex iservu, ħajaħdmu għal paċi fost l-umanità. Nitolbuk mulej biex aħna il-koll bħal Ġwanni nieħdu lil Marija għandna fil-ħajja tagħna ta' kuljum sabiex tkun hi tassew id-direttur spiritwali tagħna. Nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija, nitolbuk mulej biex tkompli tbierek u tqaddes il-familji tagħna. Agħti l-għajnuna tiegħek meħtieġa lil morda u lil dawk kollha li jduru bihom. Għamel li huma wkoll iħossu il-preżenza ta' din l-Omm tal-ħniena, l-Omm tat-tama, l-Omm li tfarraġ u tħenn għal ulieda. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talb personali tagħna. Ilqa' Missier għaddejż dawn it-talbiet li aħna qegħdin nofrulek. Għamel li aħna nikbru f'imħabbitna lejk u lejn xulxin. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerti tagħna u ibdilhom fil-misteru ta' salvazzjoni biex bil-qawwa u bl-imħabba tiegħu ta' Marija Omm il-Knisja nitħeġġu biex jistħoqilna nissieħbu dejjem aktar magħha fil-opra tal-fidwa bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom
nerfgħu qlubna il-fuq. Niġżu ħajr lill-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, Mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr, infaħruk, inberkuk, waqt li qegħdin nagħtu ġieħ lill-Verġni imqazza Marija. Bil-qalb bla teba hija laqet il-verb tiegħek u stħaqqilha tnislu fil-ġuf tagħha ta' Verġni. Tat lid-dinja lil dak li ħalaq kollox u hekk waqfet mal-Knisja fil-bidu tagħha. Ma' ġenb is-salib laqet l-aħħar xewqat tal-imħabba ta' Alla għalina biex tħares bħala wlieda lil bnedmin kollha, imnislina l-ħajja tas-sema bil-mewt ta' Kristu. Sieħbet it-talb tagħha ma' dak tal-Apostli, hija u magħhom kienet tistenna l-miġja tal-Ispirtu Mwiet u hekk saret ġbija tal-Knisja titlob. Imtella fil-glorja tas-sema b'inħabba ta' tieħu ħsieb il-Knisja fid-dinja, tħarisha fil-mixi tagħha lejn is-sema sa ma jasal jum il-Mulej fis-sebħ kollu tiegħu. Għalhekk flimkien mal-anġlu l-qaddisin kollha intennu l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda: Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ogħla tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-Mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwient Mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u id-dem ta' Siedina Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs, radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-dem li jxirrit għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek Mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek Mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar Mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu,
Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw il-lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Iżdej kelma waħda. Il-ġisem ta' Kristu.
Nitolbu. Issa li tqarbilna mulej bir-ran tal-fidwa tal-ħajja, fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex il-Knisja tiegħek bil-għajnuna ta' Marija, Verġni u Om, tgħallem il-bxara tajba lill-ġnus kollha u timla l-art kollha bil-qawwa tal-Ispirtu Santu bi Kristu Siedna. Xtieq infakkarkom li għada imiss li dan is-santwarju jkun maqut mal-Papa fit-talba tar-Rużarju għatmiem il-pandemija. L-intenzjoni ta' għada hija propju għall-għalliema u l-istudenti. U għalhekk preżenti għal dan ir-Rużarju li se jkun immexxi mill-isqfijiet ta' Malta u Għawdex flimkien man-Nunzju Apostoliku se jkun ukoll bis-sem ta' rappreżentanza ta' għalliema u studenti kemm minn Malta u minn Għawdex. U għalhekk inħeġġukom biex intom issegwu kollox minn fuq il-mezzi soċjali tad Djoċesi ta' Għawdex jew it-televiżjoni. TVM2 se jxandar dirett it-talba tar-Rużarju fis-sitta. Fl-istess ħin ukoll ix-Xejk Television se jxandar ir-Rużarju dirett kif ukoll il-quddiesa immexxija mill-isqfijiet li ser issir dritt wara kif tispiċċa it-talba tar-Rużarju. Fis-santwarju għada ikunu jistgħu jidħlu biss dawk il-persuni li ġew magħżula għalliema u studenti biex inżommu dejjem id-distanza u li jingħatalhom il-biljett u għandhom il-post riservat. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Carne